Tradizzjoni li tmur lura ħafna żmien f'jum il-miliet hija l-priedka tal-miliet, fejn ta' kull sena t-tifel jew tifla jitla fuq l-artal waqt il-quddiesa li tħabbar it-twelid ta' Ġesu Bambin, dik ta' nofs il-lejl. Noah Kassar tfajjel ta' 9 snin se jkun wieħed minn dawk li f'jum il-miliet se jxandar il-messaġġ tal-miliet. Ftit sigħat qabel jagħmel din il-priedka, Noah qal li qed iħossu eċitat u xi ftit nervuż. Ħanħossni tikka nkun nistitika għax qatt ma kont nagħmel xi ħaġa quddiem ħafna nies u tikka nervuż. It-tfajjel qal li ilu jipprepara għal din il-priedka il fuq minn xahar u li għalih din kienet sorpriża sabiħa. Spjeganna li matul din l-avventura huwa kellu l-għajnuna minn tal-familja, speċjalment minn ommu, u qal li qed iħossu gbur li qed iwassal il-messaġġ veru tal-miliet. Noah spiċċa l-intervista magħna billi jinterpreta l-għeluq tal-priedka tiegħu. O Ġesu, inti nżilt mis-sema u sir bniedem bħalna f'kollox barra nu. Idħol f'qalbna minna bnedmin ġodda nkunu lesti naħfru ngħixu l-Vanġelu u nintħabbar. Viva Ġesu Bambin! Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.